hares lejna mulej u litim ħabtek f'din il-odwa li urid tal-ħelsin jisma' l-qlub nabilena jelistulek li żbaħan jalin tisġed mażmin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Il-mulej għam mill-imwit kif kien qal nifirħu il-koll u nitennew għax qiegħed isaltan għal dejjem Alleluja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex itħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nagħmlu ftit l-eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra lil Alla. Inti salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Inti jena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewit u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Nroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fil-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu dil-Odissja b'suffraġġju tal-irbieħ tal-familja Ċefaj u l-familja Magro. O Alla, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek bol ġodda, għati l-qaddejja tiegħek li permezz ta' ħajja tajba jibqgħu iħarsu lilhom il-frott tas-sagrament tat-twelid ġdid li ħadu huma u jistqarru l-fidi b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narajt il-50 Pietru fl-imkien mal-11 għamu qal lil-Lut bleħenoli. Nies tal-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalem kunu għafu dan u jisomu sewwa se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla ta' komprova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li jagħmel bih fostkom kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom fidejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel u intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz tal-nisħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħalli rbit tal-mewt għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu żammejt lill-mulej dejjem qudiemi għax hu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela blena l-sieni u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama għax inti ma titlaqx l-imwiet lir-ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsib. Inti għarraftni it-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U miet u
u kien midfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: la kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu marat taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Allu għallih bil-leminija tiegħu u arċiva minant il-Missier l-Ispirtu Santu li kien imwiet u sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nistken. Jienet lil-mulej, int sidi m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirtu r-rizq tiegħi, inti żżomm fidejk xortija. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Imbierek lil-mulej li tan il-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jisreħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Nħumu bil-wif għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr meħdejn il-qabar, kollhom biża' u fl-istess ħin ferħ kbir u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom: Islim għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu quddiemu. Imbagħad Ġesu għalilhom: tibżgħu xejn, morru waslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilgħu lejn il-Galilea, lili jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi ħut mill-għases marru l-belt għand il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien max-xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-soldati kemm xa flus ġmiela u qalulu: ejdu hekk, ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna inġaluh jemmen u lilkom neħelsukom minn kull inkwiet. Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom u din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Mela eżis Ġuda l-Iskarjota ittradixxa lill-imgħallem tiegħu biex iddabbar kemmxa żgħira ta' flus għal 30 biċċa. Issa fis-silta tal-Vanġelu tal-lum fost affarijiet oħra naraw is-soldati li kienu għassa mal-qabar
ta' Ġesu immorru għand il-qassisin il-kbar u jgħidulhom b'kull ma kien ġara. Jiġifieri li issa il-qabar jinsab miftuħ u jinsab vojt. Naturalment maħsudin kif żgur kienu għal din l-aħbar, il-qassisin il-kbar iltaqgħu max-xjuħ tal-poplu u malajr iddeċidew li jagħtu kemm flus sewwa lil dawn as-soldati u jordnawlhom biex jgħidu li bil-lejl waqt li aħna konna reqdin ġew id-dixxipli tiegħu u serqu il-ġismu mill-qabar. Issa ħut li dawn inqabdu f'gidba, kien gideb dan biex jaqarqu bil-poplu u ingdew ukoll bil-flus biex jixtru dak li jkun. X'inhi t-tagħlima ħuti? Jalla l-flus ma jkunux għalina mezz li nagħmlu dak li hu ħażin f'għajnejn t'Alla. Anzi, jalla l-flus u l-ġid kollu li l-mulej jipprovdilna ningdew bihom biex nagħmlu dejjem dak li hu tajjeb u dak li hu sewwa u dak li hu sabiħ fl-għajnejn t'Alla. Hekk inkunu ħut qegħdin nagħtu ġieħ u glorja lill-Alla kif inhu dmirna. U allura inkunu ta' ġid għall-għajrna u nuru li aħna wkoll l-aħwa. Inkunu wkoll qegħdin nimmeritaw għalina stess il-merti li jiswewna żgur biex niksbu il-glorja tal-ġenna. Għalhekk importanti eżis minn il-flus irridu nużawhom tajjeb. Mhix ħaġa sabiħa li biex forsi fil-ħajja tiegħek tgħaddi tiegħek jew takkwista xi ħaġa tipprova tħallas u tixtri l-ħadd ieħor. Dik hija diżonestà. Hija l-iktar ħaġa kera li għax għandek il-flus tixtri lil dak u lil ieħor għal kapriċċ ta' qalbek. Allura importanti ħafna mela il-flus jridu jkunu imma nużawhom tajjeb bil-wieqfa. Ħuti jeżis Mark l-Knisja sellem l-Evanġelista li ġabar talim tal-Apostli nitolbu lill-Alla l-ħtiġijiet tal-Knisja fil-ħidma tagħha tal-Apostolat u l-ħtiġijiet tal-Knisja kollha. Għall-imam din ġodda biex issa li libsu l-Kristu jiksbu l-fidi tagħhom bil-għajnuna tal-komunità nisranija nitolbu. Għad-dinja għaċċana l-verità biex il-ferħ tal-għid jixxandar satru fil-art u l-bnedmin jilqgħu lil Kristu bħala il-Messija u l-Mulej nitolbu. Għall-poplu ta' Iżrael biex jilqa' l-verità sħiħa u jasal għas-salvazzjoni imweda lilu nitolbu. Għalina biex bħan-nisa tal-Evanġelju insibu li Kristu l-xoxt li jimla ħajjitna bil-ferħ u jibatna inxandruh lil ħutna nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna fil-misteru tal-għid inti daħħaltna fl-art nixxaħa li pwasil. Għamil minna xieda koraġġjużi ta' ibnek Ġesu, rebbeħ fuq id-dnub u l-mewt, u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit,
ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qoddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej miħżriti widnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex daw kollha li jiġġeddu fl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa kbir nxandruha f'dan għal-jum li fejn ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan għall-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Missier ħanim iċ-ċokontan nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna. Ilqa u birek daw l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sakrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika. Għatija slim, ħarisa, għaqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftan Anton, mal-istiqfijiet kollha li jħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sakrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresku x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġna Marija tal-istess Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostlu Marti tiegħek, Pietru Pawlu, Andrea u tal-qaddisin tiegħek kollha għall-mertu t-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Ilqa' nitolbuk mulej dill-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll f'isem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-Ilma u l-Ispiritu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata,
ħal ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema, lejk Alla missier li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu. Reġa' raddi l-ħajr, birek, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Walla tiegħi, jiena nħobbok. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax l-mulej kull irkoppa temilek kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu għaddis tiegħek. Aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qaw minn tiegħu mill-imwiet u tatlu glorjus tiegħu fis-sema. Nofru l-istebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u slim, il-qaħħom bħal moġbok tilqa' l-offerti tal-qaddej ġustija Abel, is-sakrifiċċju ta' missierna Abram, u s-sakrifiċċju li joffrilek il-qasis il-kbir tiegħek Melkisedek, sakrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox. Għamel li l-anġlu qaddis tiegħek wassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, nintleb kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek l-irwieħ tal-familja Ċefaj u l-familja Magro li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u li qegħdin jistrieħu fir-raqda ta' Slim. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Ħenna lihom mulej, wagħti lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu, ilena, id-dawl u slim. Lilna wkoll midinbin qaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u marti tiegħek, Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marċellinu u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt tagħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej inti dejjem taħlaq u tqaddis dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu
u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil mnoħa tjalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajju. Bil-mewtijek kif rid minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol tagħti s-saf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir
dejjem u imbirek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament wara tqarbin. Infaħru lis-Santisma Trinità. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Fawwar fruħna mulej il-grazzja tal-misteru tal-Eid u lil dawk li qabadthom it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem, għamel li jkun jistħoqilhom jirċievu d-doni tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil-Marija, tal-law tal-bnedmin, nannula l-izbaħanja bil-fer taqlu bisafin. Marija mħanina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbu. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja.